Grazzi mulej. Nilqawkom eżis aħwa, telespetaturi, daw kolla li jintom t-segwu fuq YouTube u Facebook. Nħedġiġkom biex intom s-segwu maħna din il-kelma li l-mulej għandu għalina il-lejla. Morru fi ktib ta' numri. Morru fi ktib ta' numri. Alleluja. Numri 15. U nitolbu fl-imkien. Ringrazzjawk mulej ta' dak kollu li inti tagħmel fina. Nilqgħu f'qalbna l-kelma qaddisa tiegħek. U grazzi mulej li inti tkompli tallimna, tkompli taħdem fina fissem Ġesu ta' Nazzaret. Aħna nilqgħu l-kelma tiegħek u nemnu li għattu għat iktar ma nerġgħu nkunu l-istess iktar fissem Ġesu Kristu. Amen. Il-numri kapitlu 13, morru għemmek numri 13. Eża zaħwa, isimgħuni sewwa. Għal kull situazzjoni u għal kull problema li tinqala sew fil-ħajja tiegħek u sew li tinqala fin-nazzjon fid-dinja, Alla dejjem għandu ir-risposta. Infatti, Alla għandu r-risposta qabel ma tinqala l-problema. Għax Alla Kristu Ġesu huwa ir-risposta. Qed tifhmu għadi? Għal kull problema li tiġi kontra ħajtek, tiġa hemm ir-risposta. Għal kull marda li tiġi kontra tiegħek, tiġa hemm il-fejqan. L-ewwel dejjem hemm ir-risposta minn punt di vista tal-Alla. U l-problema tiġi biex teddek, biex tbeżżek u biex tissaqlek il-fidi u t-tama tiegħek f'dak il-mulej wedek. Fil-ktib ta' numri, kapitlu 13, hemm l-istorja ta' wara li Mosè u Aron ħarġu l-poplu tal-Alla mill-Eġittu u għamlu 40 sena jduru fid-deżert u dik l-40 sena għamluha għal raġuni li fil-ktib tan-numri Alla qabbat il-Ġoswe u l-Kaleb permezz ta' Mosè biex imorru u jagħmlu biex jaraw xejdu law biex jispijaw l-art li kellhom li Alla tiġa wedhom li hija tagħhom. L-art li Alla tiġa għallhom hija tagħhom. U daw marru 12 ispija minn wieħed minn kull tribu u ġew lura bir-rapport. U isimgħu x'qalu minn vers x'qalu l-ispiji l-ewwel. Morru vers 27. Mela din hija art li Alla tiġa wedhom li hija tagħhom. Alla qallhom din tiġa tajtilkom. Qallhom jiena rridkom tmorru taraw x'ħantikom. Ma qallhomx morru wara tuni opinjoni x'taħsbu. Tiġa qallhom din hija tiegħek. Xi ħaġa interessanti mill-lat simboliku profetiku, Ġoswe huwa dak li profetikament simbolikament jirrappreżenta il-Ġesu. Ġoswe kien dak li daħħal lill-poplu tal-Alla fil-ħajja fl-art imwiegħda. Ġesu huwa dak li daħħal lilek fl-art imwiegħda. U Alla tiġa għallek li fl-art imwiegħda li għandi lest għalik, tiġa dak kollu li għandek bżonn, tiġa huwa lest. Tiġa huwa provdut. Fejqan, salvazzjoni, paċi, għena, saħħa. Tiġa kollu ipprovdut. U daw ġew lura 12 spija. 12 għax kien hemm 12 tribu
u leader minn kull tribu. U ġew lura qalu hekk, morna fl-art li intom battuna nitkixfu u tassew tnixxi ħalib u għasel u dan huwa l-frott tagħha. U l-frott kien kbir, Il-frott kien kbir. U vera qalu dak kollu li qal il-mulej fuq din l-art. Vera hekk hu. Imma in-nies li joqogħdu fiha huma nies ta' saħħa. U li bliet magħluqa biswar u kbar ħafna. Hemm rajna l-uliet Anak. U l-uliet ġganti ġifieri bħal gulija. U l-Amalekin li jagħmru fin-Negeb. Il-Ħitin, il-Ġebusin, l-Ammurin li jagħmru fuq il-għoljiet u l-Kananin u li jagħmru n-naħa tal-baħar u tal-maċtut tal-Ġordan. X'raw daw? Raw il-problemi. Raw il-ġganti. Raw l-isfidi. 10 minnhom dawraw. Dalek tal-ispikka fajnejhom. U meta raw daw l-affarijiet, nesew xwedhom Alla. Il-mulej titkellem. Ma jismux Gordon John Manche, imma titkellem minnu bħalissa. Meta raw il-ġganti, nesew x'qal Alla. Meta raw il-problema, nesew x'qal Alla. Meta raw l-Omicron u d-Delta, nesew l-Alfa u l-Omega. U ħlif ġganti, l-ġganti minn ftit pulsi ritwal ġabu għam ikbar minn Alla. Kaleb sikket il-poplu u d-dimmu sew għalilhom. Infittxu nitilgħu u neħduha f'idejna, nistgħu nirbħuha għax nifilħu għaliha. Kaleb, l-Bibja tgħidlek kien mimli bl-ispirtu u bil-fidi. U wara x'ħareġ minn fommu raġel li huwa mimli bl-ispirtu u bil-fidi, mhux bil-biża u bid-dubju. Il-ħajja tat-talb mhijiex għax jiena mmur ngħid talba bil-qiegħda, mhux għax jiena naqbad xi żebeġ u noqgħod inżebbeġ. Dak mhux Kristjaneżmu. Il-ħajja tat-talb hija proprju dik, ħajja ta' talb. Il-ħajja ta' talb tfisser ħajja li bniedem huwa f'komunikazzjoni kontinwa ma' Alla u jgħid biss dak li jisba' Alla jgħid u jara biss dak li jara Alla jarih. Għax hekk qal Ġesu. Ġesu qal jien ma ngħid xejn, ħlif li nara l-isma' l-missieri jgħid, jiena ma nara xejn, ħlif dak li nara l-missieri jarini, jiena ma norikom xejn, ħlif dak li rajt il-missieri jagħmel. U għawru xmata Kristjani li Alla ħares ma kienu huma għax kieku innet is-Super 1 TVM fallew. Għax minn fil-osafraxija jilaqu jixorbu l-bad news manipulat propaganda ta' bizza kontinwament. Mbagħad jitolbu, help me Jesus. Ħanejlek how Jesus is gonna help you. Switch off the television in Jesus' name. Jekk trid il-Ġesu jgħinek, ibda minn issa, itfi dawk il-kanali channels
mimlija dubju bizza u moqżiżiet li joffendu lill-Alla li wedek l-arti weda. Halleluja! Għax ħlif ġganti minn tixtara, minti kif titkellem, pastor, għax jilet nara l-Alla, inta tara l-ġganti, jilet nara l-Alla. U l-ġganti jak dajna Alla tijaj u għanemla. Halleluja! U rridu nirbħu pajjiż, u laqas kapaċi nirbħu għadba tal-bib għax msakrin ġewwa nibżaw naħorġu. Kristjani dil-ġimma smajt il-ġaħat. Għal jiena għalu li minna marra jdu morru mkien, marru nintaqaw maħħat fil-miliet minħabba la mokron. Għadu għazaħal Malta, teġa tibżaw minnu. Teġa għadaħal f'darom. Għadu la għazaħal Malta, mandux passaport, mandux green pass dak ma jistax jitħol. Għara, xpurċina laġni ta' pajjiż għanna u xuħud minnom jistajħu nsara u kristjani. Ħanfakkarkom li daw madu li daw is-sentej. ħafna kristjani għabu. Issibhom fuq xogħol, issibhom jagħmlu Christmas shopping, imma ma ssibhomx fil-ġemgħa tal-poplu tal-Alla. Ringrazzja, naqra, ħanedikom xi ħaġa u xi ħadd hawn minnkom ippruvaw jagħmlu sforzi f'muni, imma ħafna mhux ħafmuni, nirringrazzja l-Alla għall-COVID. Nirringrazzja lil mulej għall-COVID. Għax mhux issa l-maskli, il-maskli ilhom jiġu, issa l-maskli waqgħu mela għamluhom. Issa bdejna jindunaw minni vera l-Knisja. Mela jingħalqu l-knejjes. Konta titkellem ma' xi ħadd reċenti issa. Komunità Kristjana. Baħ! Għadhom jintaqgħu. Komunità oħra karismatika. Baħ! Laqqas għadhom jintaqgħu. Dan huwa l-poplu tal-Alla. Il-maskli kienu ilhom jintlibsu. Issa kollha waqgħu. U min għandu għajnejh biex jara, u għajnejh biex jisma, u qalbu mmejla lejl mulej, issa jaf vera minn huma Kristjani. Halleluja. Grazzi mulej. Ħankompli ngħidilkom, isimgħu. Għax Kaleb u Ġoswe kellu ħutu. U b'Kaleb għalhekk infittxu nitilgħu u neħduha f'idejna. Nistgħu nirbħuha għax nifilħu għaliha. U l-irġiel li telgħu miegħu qalulu ma nistgħux naħbtu għall-poplu jiflaħ aktar minna. U xerdu xnija, u daw l-10 xerdu xnija ħażina fuq l-art li marru jitkixfu lill-Uliet Iżrael. U qalulhom l-art li tħanna fiha biex nitkixfuha tibla li l-kun imur jammar fiha. U l-popli kollha li rajna f'nofshom, f'nofsa, u marazza ta' nies twal, żgur ma nġiex minnhom jien. Ma oj tantx titħaqta, għax jien għandi ġgant kbir jammar fija. Halleluja. Rajna l-ġganti. U li tqanak ġejjin mill-ġganti. U ħassejna ruħna bħal ġradijiet u hekk derna aħna fajnejhom. Smajna di? Daw il-raġel u l-mara talla li għajnhom u focus tagħhom huwa fuq xqal il-mulej, li l-ġganti jarawhom ġradijiet. Imma daw peress li l-ħabbedaw jħarsu lejn il-ġganti u ma ħassewhom ġradijiet
U nsew li Alla għad naħseb kien wasal fi żmien il-miliet u bdew jerġgħu ibennuh. U bdew jerġgħu jgħidulu minn flok Alla tal-eżerċi li tista' kollox bdew jgħidulu bambin. U reġgħu bdew ibennuh naqra. Anzi ma kien hemm xi erba' minnhom bdew qasmuh, hu naqra. Ħażu għattieħ ma jmux jaqbdu l-obokrom. Mulej, kemm int ħanin li tħen għal dan il-poplu u kemm tuħu paċenzja. Mhux paċenzja ta' job ta' paċenzja ta' full-time job. Alleluja. U l-ġema kollha ta' Izrael vers 14. Refaw leħinam, leħinam, unfexxet tajjad. Għamex ganti, mamma mija! Marriċ imurna mill-milit maħat! Marriċ il-ħat fil-darti għaj fil-milit. Le, marraċ bi, maħx bisa! Għaddu laqqas daħħal il-virus, għal-beti għaj, tiġet tibza. U l-poplu għadda dak il-lej jikpi. I want my mommy. U l-Izraelin kolla ġebaw kontra Mose u Aron. Smajtu għadi? U l-Izraelin kolla inġebaw kontra Mose u Aron. U kunem xi Izraelin inġebaw kontra Gordon. Għax dak jitkellem bil-fidi. U dak jara kbir. Da mux għat jarom il-ġiradijiet, da mux għat jarom l-istatistiċi, le ma naromx, għax dak huwa kollu propaganda giddiba manipolata mill-Antikrist. U l-mġama kolla għaltilom, mux limitna fl-art tal-Eġittu. Jew f'dan id-desert għalfejn se jdaħħalna l-mulej fil-pajjiż biex ninqerdu minn xabla. Ħanilkom, intu dat jgħidu da kollu. Meta l-laqqa għallom, morru għara xħantikom, tam bis. Laqallom morru ġildu, laqallom morru għajtu, laqallom morru sonnu. Isma, għara xħantikom morru għarawa. Issa xaħati ġi fuqi, pastor, isma, għandi karozza, l-estalik, għara xħantik morru għarawa. Bit-tajrs, ma tanċaġbuni da. Il-sits, ma tanċaġbuni. Ma għantik xej. Ina ma saqsek ina għetlek ħantijilek, ringrazzjani dakka da zed, thank you, bye. Mela, ħantik xaħġa bxej. ħalla stajjena ħataġa għadek għazir kibta t-ġat maqdara. La hi tajjena għaxina nibza hi. Għax jien hi, ħanejlek hi. Għax jiena noqot fuq ix-xjenza. Le, inti qed toqgħod fuq il-fantaxjenza. Ix-xjenza tfisser provi. Fantaxjenza huwa dak li hu manipulatu jgħidulek dak li jridu. Għalfejn se jdaħħalna l-mulej f'dan il-pajjiż biex ninqerdu bix-xabla. In-nisa tagħna u wliedna se joħduhomna bi priża ma jkunx aħjar li nerġgħu lura lejn l-Eġittu. Aħjar kif konna qabel. Ħanelkom aħwa. Dan huwa għanejda għara, dan iż-żmien li aħna d-netnix fih, jew ħataraħ bħala problema, jew ħataraħ bħala opportunità. L-għażla fidejk. ħatara problema, jew ħatara opportunità. Opportunità biex il-Knisja tiddi u l-Knisja timxi bil-ħuġġiġa tan-nar tal-Ispiritu Santu jaqbad ġofija. Jew il-Knisja tmur tinħeba. U doqgħod tara net u Super One u TV minn filosofa l-għaxija u tgħidlu bambi dejni. U ċertu Kristjani ma għamlu xejn differenti da minn hekk.
U qalu lil xixin nażlu mexxej u nerġgħu lura lejn Eġittu. Hej, dal-pastor, hej, isma' għandkom xi ħadd ieħor, għax dal-pastor min kif jitkellem b'konfidenza bil-fidi qisu, ma nafx jien. Qisu Alla jkellmu da. Anka lilek ikellem minn għadek trux. U ma bżonn tkun ħafna affarijiet, tkun ma temna għannaġa. Għax jekk għannaġa. Tisma' leħnu. Imbagħad ma sewa ron intefgħu wiċċhom fl-art quddiem il-mġema kollha wlied Iżrael. U Ġoswe bin Nun u Kaleb bin Ġefuni li kienu fost dawk li marru jitkixfu l-pajjiż ċartu ħwejjiġhom u kelbu l-mġema kollha wlied Iżrael u qalulhom il-pajjiż li aħna morna nitkixfu u war tajba bil-bosta. U jekk jiffavorixxina l-mulej żgur jidaħħalna f'din l-art u jagħtilna hija art li tnixxi ħalib u għasel. Biss la teħduhx kontra l-mulej u la tibżawx bil-poplu tal-pajjiż. Għax bħal bħobs nikluhom. Breakfast. Ħilithom, tħallihom. Il-mulej magħna. Inti temmen il-mulej huwa miegħek. Titammen il-mulej huwa miegħek. X'ħat tagħmel River of Love? Fi żmien tal-COVID, tad-Delta, tal-Omicron, tal-Moqranu. U l-ismijiet banali li tuwom. Biex ovvjament ibbiħħu aktar mediċina. Hello. Bil-biljuni, mhux bil-biljuni. B-I-L-L-U-N-I. Mhux miljuni, biljuni. F'daw l-aħħar ftit xhur dawk li jagħmlu il-vaċċin saru multi-biljonarji. Kemm għandhom qalbhom tajba biex jgħinuna. U jżommuk fuq ċinga biex imbagħad intuk il-booster. Missieri kien kienu ħallu waħħal boosters malaria fi żmien. Dawk kienu boosters tajbin imma għax meta twaħħal il-booster is-signal jiġi ħaj. Il-lostra kemm iċara issa samba bil-booster. Jekk hawn xi ħadd għandkom xi booster antiku ħorġuh fil-garaxx. U jekk xi ħadd iġejlek int ħadtu l-booster jgħidlu għaw hija dara. Brother Ġolu, int għandek xi booster fil-garaxx. Issellifuli. Naħseb missieri kien ħalla xi ftit boosters fil-garaxx u mbagħad intikom wieħed għall-milied. Pastor, daw għafajt mux taċċaj. Żgur li mhumiex taċċaj, daw ma fajt tal-biki. Speċjalment għal min jissejjaħ ta' Kristu. Naf li hemm virus u naf li xi wħud takkisom u xi wħud qisu mhux xejn. Imma wkoll tinsiex li hemm Alla. Tinsiex dak li wedek. Tinsiex dak li salla palik fuq is-salib. U dak kull virus huwa taħt saqaj. U dak kull virus u kull marda ġiet imsalba fuq is-salib miegħu. Halleluja. Glorja lil mulej Addis Ġesu. Halleluja. Jesus. Amen. Il-mulej huwa magħna. Qed jgħid il-mulej hawnhekk arawha. U jekk Alla u Kristu għamana xejn ma jista' jiġri kontra tagħna. Il-mistoqsija int miegħu. Imma pastor isma' kien hemm pastor miet bil-COVID, sena ftit. Tiftakar qedtilkom xi ġimgħa u nofsilu kien hemm preaching, qedtilkom fuq preaching tulqgħodu attenti, titkellmux saġġlux. Il-biera ħadni kif skoprejt. Lill-familja tiegħu għadha kif ħabret li għalilhom jien ma rridx nibqgħu, ħalluni mmur. Jiġifieri mhux bil-COVID min. Issa,
Jina mux għednikom mawx nis li bietu bil-Covid, ma nfakkarkom li 99.5% jfiqu. Sewa? Issa, jekk jerġgħu jalqu r-restoranti, u jekk jalqu l-bariet u d-diskos fejem rux ma taħmiġ jamlu, jalla, ħajna tfunaqa pajizna. Imma il-restoranti u ċiġobbijiet, ħana l-ek xħajizdidu f'pajizna. Dik mux għax nishtiqa, ta' ma ħajdikom minn qabel. Nis indannati, nis id-disprati, nis frustrati, nis jibżaw issa jonfqu, issa ħuinet jerġgħu il-coffee shops jerġgħu jibdaw jalqu, il-restaurants jibdaw jalqu, jerġgħu, mbagħad nerġgħu nduru l-istess graga. Avolja ftit xhur għandna Malta rebħet fuq il-Covid. U jien għattilhom li ma rebħet xejn, għad jerġa' jiġi, u għattilkom għattilkom il-battella mhux qed intrebaħ b'dawn l-affarijiet. Intrebaħ ħanidilkom eżis ministri jekk intom bdidu tisimgħu, u naf li intom mhux qed tisimgħu. Il-battalja ħad intrebaħ hekk ara. Tinżel għal-koptejk. Tumilja ruħek anka inti Aziz, Prim Ministru, Ministru, Gvern, u dawk kollha li intom ħin kollu titkellmu ħlif virus ma titkellmux. Taf jekk ħad intrebaħ ara. Dan huwa klim Ġesu. Is-inti tista' ma temnux jekk trid. Ma ara kemm ilek tipprova metodi u ma ħadmitx waħda minnhom, ipprova dak li qed ngħidlek jien. ħanejdilkom, li kieku number one nemmen 100%, ta' mux 99%, 100% taħdem. Imma li ma taħdem xejlek, namlu bħal ma' milten, tijak ma' ħadmux, ma' ħadmux ma' ħadmux. Iġvi nibqaw fejn aħna, għar mux ħansiru. Imma prova li għadnejlek jien, dak li għedjajlek għalla fizem zikissu per matan il-ħmar. U milja ruħek, baxxi rasek, indmu minnu beetkom, għax l-istoria ta' dan il-pajis daw l-axar 10 snin għatmarat Malta bħala, sawa, f'ħafna affarijiet, sawa, indmu minnu beetkom, u għajdu l-mulej. Please ejna. Għax ovvjament, dak li għed namlu, għal xejn. Għal xejn. U ħana ġejnilkom, ħadkom lu tamlu l-istess ħaġa, għal xejn. 100% ed take my word for it. Għal xejn. Jina mux għed nixtieq tal li tkun għal xejn. Anzi, aħna ħanitolbu għalikom il-mujetikom l-erf li jkun hemm soluzzjoni. Imma minn hawn tibda. Tu milja ruħek qudiem il-mulej. Eżis aħwentom moħkom hawn. Jina wissejtkom u għanedkom jina I hope I am wrong. Kulħadd jgħid li pastor, I hope you're wrong. I don't mind. Pero il-sena d-dieħla ħatkun sena ibsa. Issa, għal minu fi Kristu u jaf l-art li mweda, jart xwedu Alla, mux ħatkun daqsek jibsa. Sfidi kollok, imma toħroġ dejjem rebbieħ fi Kristu. Sawa, imma ħatkun sena ibsa. U għara t-taħwit u t-turbulenzi li ġej madwar l-elezzjoni. Mbagħad araw lit dittatorjata tinżel fuq pajjiżna. U lit ta' bullying li ġejja fuq pajjiżna. Għal dawk li intom ta' Kristu u vera tħobbu l-Alla. Illum il-ġurnata hemm grupp partit ta' Kristjani. Jien, buċi minn qudiem li l-om ħanivvota. 100%. Bil-fors. Jien mux ħamur nivvota nies li ċaħdu l-Kristu. Idaħlu l-ħmiġ kollu tad-dinja. Malta kollha kontra l-affarijiet li tidaħlu u jibqgħu għaddejn xorta bħal gaffa. Aħna ma xed naraw demokrazija ta', aħna qed naraw faxxiżmu u dittatorjat. And you better wake up before it's too late. U minn dan l-affarijiet joffendih, mur fittax il-wiċċ il-mulej. U itlob. U għadu attenti. Għax jekk jiena vera bnedem talla, int kontabli għal qudiem Alla.
Halleluja. Morru fil-ktieb tan-Numri. Morru fil-ktieb tat-Tieni Korintin. Ejdlu Mulej Qaddis, kellimni. Ispirani. La tħallinix nibqa' l-istess wara dan il-messaġġ. Qed nagħti twissija lil pajjiżna u twissija lill-Knisja, mhux biss Reverend imma l-poplu kollha tal-Alla. Il-Mulej qed jgħid il-Knisja, din hija kelma mill-Mulej. Laqqas għandi bżonn ngħidilkom tax il-Bibja kontinwament tgħidha di, imma din hija kelma mis-sema bħalissa. Irrid il-Knisja titlob iktar. Din Alla qed jgħidha issa. Irrid il-Knisja titlob. Tfittex wiċċi. Irrid il-Knisja u l-mexxejja ta' Kristu li jissejħu ta' Kristu. Din hija kelma minn Alla. Irrid il-mexxejja ta' Kristu u l-Knisja tiegħi jgħid il-Mulej jumiljaw ruħhom. Isumu u jitolbu biex dak li hemm irid jiġi fuq dan il-pajjiż ma jsirx u ma jkunx daqshekk iraħ xejdu bil-Malti. Ibes. Aħrax. Intom poplu tiegħi jgħid il-Mulej la tibżawx. Jiena qajjimtkom u ppreparajtkom għal dan iż-żmien. La tibżax. Dak li hemm mad-dinja mhuwiex dak li hemm mal-poplu tiegħi. Intom il-poplu tiegħi, jgħid il-Mulej. Ma dak li fejn ġej fuq id-dinja ħafna f'dan iż-żmien. U hawnhekk nisma' l-Ispirtu tal-Mulej jgħidli fl-Ispirtu tiegħi. Għalhekk dejt bil-qaddej tiegħi biex iwaslilkom il-kelma ta' dan iż-żmien biex inkom tkunu nar iħeġġeġ għalija. Għax propju f'dan iż-żmien u iktar fi żmien li ġej ħafna li ħajkunu qed jaqtaw qalbhom u mhux qed jaraw tama u futur ħajħarsu lejkom u intom toħorġuhom minn taħt il-ħakma ta' dlamijiet. Għandi bżonn li intom tkun ħuġġiġa, jgħid il-Mulej. Irrid il-Knisja tiegħi tkun imħeġġa bil-passjoni ta' maħabba għalija. Għax id-dinja qed tfittex u intom ir-risposta, jgħid l-Ispirtu tal-Mulej. Intom ir-risposta. Aħna ir-risposta. Fi Kristu, dejjem qed ngħidha. Dan huwa żmien li jiena u inti rridu ngħixu nar. Nar iħeġġeġ. Jekk ma tafx kif, mur isma' sew il-messaġġ tal-weekend li għadda. Tieni Korintin kapitlu 4, vers 13. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi, x'inhu l-ispiritu l-oppost tal-fidi? Għax Alla ma tagħniex spiritu ta' biża', imma aħna għandna spiritu ta' fidi. Tieni Timotju 1:7. Alla ma tagħniex spiritu ta' biża' u ta' timidezza, imma spiritu ta' mħabba, ta' qawwa u ta' rażan jew dixxiplina. Jew nkella bl-Ingliż jgħidlek sound mind. Jiġifieri mod kif taħseb san. Mela aħna m'għandniex ispirtu tal-biża' u taġġixxix bl-ebda biża'. Meta tara x'inhu għaddej fid-dinja, kulħadd jgħidha warajja, meta jiena nara x'għaddej fuq il-news. Ejda! Meta jiena nara x'inhu għaddej fuq il-news, jiena niftakar li dan mhux qed jgħid għalija. Dak li qed jgħid għad-dinja.
Jien għandi realtà oħra. Xjajt il-mulej fuqi. Il-Knisja. Halleluja. Ħanejdilkom aħwa, isimgħuni. Ħadd minnkom mu ħajmut bil-COVID. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret li ben tal-ħaj. Fakkarkom, il-COVID hija marda oħra taħt saqaj Ġesu Kristu. Issa tgħidli minn kif blim awtorità tgħidha di. Apparti li l-kelma Alla tgħidha, Rumani 8 vers 2 tgħid. Għax l-ispirtu tal-ħajja fi Kristu Ġesu, l-ispirtu tal-liġi tal-ħajja, kulħadd jgħidha warajja, l-ispirtu, bil-kontra, il-liġi tal-ispirtu tal-ħajja, il-liġi tal-ispirtu tal-ħajja fi Kristu Ġesu ħelsitni mill-liġi tal-mart u tal-mewt. Ħanerġgħu ngħiduha. Il-liġi tal-ispirtu tal-ħajja fi Kristu ħelsitni, mhux ħateħ ħilsek, ħelsitni. Ħelsitni mill-liġi tal-mart u tal-mewt fi Kristu Ġesu. Mela jiena u inti ħammutux darba iva. Imma dak meta inti tkun lestejt il-pjan u wettaqt il-pjan Alla fuq ħajtek. Amen. L-ebda marda ma ħatieħdok minn din id-dinja. Issa, meta jkun għalaqlek iċ-ċens, hemm li marda tista' tkun l-oġġett, imma ħalli ma jidħolx f'ċertu dottrini. Jiena nemmen li jekk jiena u inti ħaġa waħda ma' Kristu, dak li huwa ta' Kristu biss-suwa tiegħi. Imma dik li tkollok revelazzjoni tagħha ta' mhux għax qed ngħidlek jien. Imma min m'għandux revelazzjoni, ħanejlek dan miss. Let me say this much. Let me say this much. Dak li jiġi kontra tiegħek u li mhuwiex minn ġej minn Alla u nafu li l-mart ma jiġix minn Alla, ma inti għandek kull seta u kull dritt fi Kristu Ġesu biex tkissru, tiċħdu u ma taċċettax bħala in-normal tiegħek. Amen? Mela il-battalja tiġi. Il-fidi tiegħek tiġi testjata. Imma l-fidi Alla tak biex tirbaħ fuq da kollu. Fi Kristu Ġesu. Amen? Sama f'moħħok di. Alleluja. Amen? Grazzi mulej. Ġifieri reċenti, meta dak pastor partikolari miet għax qalu li miet bil-COVID, mhux bil-COVID miet. Miet għax qal il-familja tiegħu qalu u qalulhom jien irid immur. Titolbux iktar biex nibqgħu, jien irid immur. Amen? Taf kemm smajt testimonjanzi ta' nies li ma jkunx għadhom lesti u ma jmutux għax jridu jwettqu dak kollu li Alla għandu għalihom? Tgħid li ma sa ċertu għata, isma' Ġesu ta' 33 ta' min. U wettaq il-pjan kollu ta' Alla. Mela, illum kont qed nisma' testimonjanza ta' Jesse Duplantis milli mar il-ġenna, morru simgħuha, ġew isimgħuha. Aħwa, il-ġenna huwa post vera. Jiena u int ħankunu hemm. Bil-grazzja ta' Ġesu. Ġiwt minnkom intom meta taslu l-ġenna, jew qabli jew warajja jekk tiġi warajja, kif tarani l-ewwel tara skont it-testimonjanza ta' Ġessi u nemmnu għax il-Bibja tgħidlek li Abram huwa qiegħed fih dan Abram fil-Paradise. L-ewwel ma tintaqgħu ma' Abram. It-tieni jgħidu mal-familjari tiegħek. Imma t-tielet tintaqgħu miegħi. Dak li jiena ġibtkom lejn Kristu. U tgħidu li grazzi, aħmara. Għax permessija kien, ovvjament mhux jiena nkun salvajtkom, imma jmurejn qiegħda b'xi ħadd. Sewwa? Alleluja. U jiena jgħidek u hemmhekk fil-ġenna kulħadd jagħti glorja biss lil Alla. Mhux bil-ġenna biss tanka minn by the way. Imma il-Bibja tgħidlek għati unur lil min jixtieqlu l-unur. Amen. Imma il-ġenna hija post vera, It's a real place.
Alleluja. Mela, vers 13. Billi aħna għanna l-istess spiritu ta' fidi, li fuq u hemm miktub, fis-salmi di edha miktuba, emmint u għalek tkellimt. Kulħadd jgħid, emmint u għalek tkellimt. Aħna wkoll minna u għalek tkellimna. Aħna wkoll minna u għalek tkellimna. Min fejn tibda l-fidi? Tibda mill-qalb. Imma l-fidi u l-fom jitkellmu l-istess lingwa. Il-fidi fil-qalb u l-fom jitkellmu l-istess lingwa. Isimgħuna ħanilkom aħwa. Jekk intom tmorru taqraw l-istorja tan-numri sewwa minn 12 sa 13 14, taraw li daw l-Iżraeliti qalu ħajmutunna wliedna, qalu mhux ħanidħlu, qalu ma nistgħux nelbuhom. U Alla l-Bibja tgħidlek għax jitkellmu hekk f'widnejja wara li nettilhom dak li diġà huwa tagħhom, alla mela ħantikom eżattament ċettu. Mela ħadd tidħlu fl-art imwieda. Ħatmutu għaw barra, imma peress li wliedkom m'għandhomx tort minħabba il-muqżiż li ħareġ minn fomkom, l-mulkom mhux ħanħalkom imutu bħal mettu intom, imma l-mulkom ħajtħlu fid-dar l-art imwieda. Innotaw li in-nies Iżraeliti li għaw bħalhom Kristjani llum il-ġurnata semaw il-kelma tal-mulej u dawk li daħlu fl-art imwieda għax semawha, emnuha u qalu l-istess ħaġa li qal Alla. Dawk li semawha u nesewx qal il-mulej x'għamlu? Bdew jisimgħu x'jgħidu l-ġganti, x'jgħidu t-televiżjoni, x'jgħidu l-medja. U nesewx qal Alla u bdew jgħidu x'qalu l-ġganti. Bdew jgħidu x'qal il-medja. Bdew jgħidu u eżattament. U l-Bibja xtajt li inti dak li joħroġ minn fommok huwa riflessjoni ta' xejn f'qalbek u jekk inti f'qalbek għandek id-dubju u għandek il-biża, int ħatgħix biża u hekk ħatitkellem. U l-Iskrittura tgħidlek isimgħuni. Ħanerġgħu ngħidu għadi. Nerġa' naqrawha. Nerġa' naqrawha flimkien. Alleluja. Jesus. Imma billi aħna l-istess spiritu ta' fidi li fuq u hemm miktub emmint u għalhekk kellimt, mela inti qgħod attent x'titkellem. Imma qgħod attent x'jimlilek qalbek. Għax il-mument li nagħmilha miegħek u nisimek titkellem naf x'jimlilek qalbek. U f'widnej Alla jiena u inti li ngħidu xi ħaġa apparti jew opposta x'qal Alla hija toffendih u għadnub. U Alla jgħidu dak huwa spiritu ta' biża', spiritu ta' dubju. U ma tistax tidħol fl-art imwieda tiegħek. Imma l-Bibja tgħidlek hawnhekk jekk inti dak li hemm Alla kitbu fuqek u temnu u tirrilisjah minn fommok, ħanilek jekk inti vera temnu, ħaniċċelenġjakom Kristjani. Jekk inti vera temnu, mhux għax ittallim xi formola ta' għax hawn Kristjani li formola se tallmuhom ma mhux jemnuha. Il-formola jafuha. Step 1, step 2, step 3, ma m'għandhomx rivelazzjoni. Għalhekk jgħidu jiena nemmen, imma mbagħad kif jitkellmu. Il-ġganti kbar, l-arti hija diffiċli, hawnhekk kollox ħażin, din hija marda ħażina, din hija marka tal-biża', irridu noqogħdu attenti, irridu noqogħdu biża'. Sis, qed tifhmu? Imma inti meta tixi temmen x'temmen, meta tgħid li inti temmen x'temmen. Meta jiena ngħid nemmen, jiġifieri jiena xejn Alla għalija huwa fatt. Dak nemmen. La Alla għalhekk għalija dak huwa l-fatt. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Il-fidi, tiftakru fil-ktib ta' Eżajja 55 morru hemm għalaj. Morru ktib ta' Eżajja 55. Il-fidi tiegħek trid tkun b'mod assolut kemm hawn minnkom int salvat, olli dek, jekk inti temmen l-insalvat. Kif taf? Kif taf li insalvat? Kif taf? Għax int smajt il-kelma, emminta u stqarrejta. Ġifieri emminx hemm miktub. Mela inti temmen tiġà li ħatmur f'post li għadek qatt ma rajt
U diġà temmen li inti parti minn hemm. Diġà temmen li inti salvat. Diġà temmen li ismek huwa miktub fil-ktieb tal-ħajja. U għadek m'intix hemm. Isaija 55 min vers 8 il-femit tiegħi mhumiex femitkom, it-triqat tiegħi mhumiex triqatkom oraklu tal-mulejn. Għax daqs kemm huma ogħla smewwit mill-art, daqshekk ieħor huma triqat il fuq minn triqatkom. U l-femit tiegħi mill-femit tagħkom. Bħalma x-xita u s-silx jinżlu mismewwiet, u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti iż-żerja lil min jiżra u l-ħobż lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi. Ġeremija qallu hija toħroġ minn fombok. U ma terġax lura vojta, imma tagħmel u twettaq dak li toġob lili u temm u twettaq dak li nkun batta biex tagħmel. Mela l-fidi tiegħi mhix fil-emozzjoni, fil-feelings, fix-xjenza, fil-mart, fil-whatever. Il-fidi tiegħi huwa f'dak li Alla qal u l-mument la qala u la ħarġet minn fommu xi ħaġa anke jekk ma narajix dak il-ħin, anke jekk ma nħossix dak il-ħin, xi ħaġa qed jiġri. Għax il-fidi mhux fl-emozzjoni tiegħek, il-fidi tiegħi mhumiex kif taġixxi int għall-kelma tal-Alla, il-fidi tiegħi hija fil-kelma tal-Alla period. Alla qala jien nemminha end of story. I believe it. The Bible says it. I believe it. That settles it. Kulħadd jgħidha. The Bible says it. I believe it. That settles it. Kamma minnkom temnu fil-Bibja. Issa kamma minnkom temnu l-Bibja. Mhux temmen fil-Bibja, tlek temmen il-Bibja. Mela jekk il-Bibja qalita u inti meditajta u saret ħajja fik. Il-moment li toħroġ minn fommok isma' nix ħanejlek. Mhux il-pappagall, tax il-pappagall ukoll tista' titgħallmu jitkellem il-Bibja. U għandna ħafna Kristjani pappagalli. Moħħkom hawn. Mela l-ewwel il-kelma tkun taħraq f'qalbek. Once li inti dija minta, inti tkun taf ta' minti jew le. Għax il-moment li minta xi ħaġa fik ħajnbidel. Jekk inti jekk tisma' l-kelma u għadek l-istess, għadek ma qatt tintqajt malla. Jekk għadek l-istess, għax il-Bibja weħeda tbidlek. Għadek kemm qal il-belej. Il-kelma li toħroġ minn fommi tbidlek, tagħmel xogħla. Mhux inti tagħmel xi ħaġa, il-kelma fik tagħmel xi ħaġa fik. Il-kelma tagħmel xi ħaġa fik. Taġixxi skont ir-rida tal-Alla. Fejqan, ħelsien, paċi, jena, salvazzjoni, maħfra, dak li tagħmel il-kelma fik. Mela jiena bħala predikatur, meta jiena nirrilisja l-kelma tal-Alla, u bħala Kristjan, mhux predikatur, bħala Kristjan, naf li l-kelma la ħarġet ħa taġixxi, ħa taħdem. Imma ma rajt xejn, passer, inti min għalek li tqgħod tara. Inta f'xed nara x'qal Alla. Mhux qed inħares lej ir-reaction għall-kelma. Ismgħu nisew. Jien suppost ukoll kemm inkom m'intomx qed tħarsu jew tfittxu ir-reaction ta' ħaddieħor għall-kelma tiegħek li ħarġet minn fommok il-kelma tal-Alla. Inti l-fidi tiegħek hija fil-kelma tal-Alla biss assoluta li ħarġet minn fommok. X'ħantikom eżempju ċara. Ġili qed kellimtu ma' nies jew kontu intom stess u intom kellimtuhom u r-reaction tagħhom jew kienet zero, jew kienet l-oppost, jew ma kienet l-oppost. Però mbagħad jiġu fik, jiġu għandek, jiġu kemm jgħidulek istra ma stajtx norqod. Dik il-kelma li ħin kollu naħseb fija. Infatti llum smajt testimonjanza. Mela xi ħadd kellu bżonn xi permess biex jiftaħ ħanut u ma setax jiftaħ dal-ħanut u l-biznis minn dan il-permess. U maħna għanta l-autoritajiet u għalilhom għandi bżonn dal-permess għax ma sax niftaħ dal-ħanut u l-biznis li għandi bżonn. Għalulu din diffiċli dan, diħaddum biex toħroġ l-okta għandek ftit xhur tistenna. Għalilhom kif jista' jkun għandi xhur u li jekk ma nistax nibda ħanitlef kollox. Għalulu hija ma nafux.
U da talab biex u beda jistqar il-kelma talla fuq is-sitwazzjoni. Mela jaddu jomej u jċemplulu. U għallu il-permess tiegħek ħareġ. Għallu x'inhu? Għallu bis-serjetà. Għallu l-intom mettu li x-xhur ħajħu xhur. Għallu għax kif tlaqt minn ħdejja, għallu ma stajx nieqaf naħseb fuqek. Immur id-dar naħseb fuqek. Inqum fil-ħodu l-ewwel ma tiġi f'moħħi int. Immur il-xogħol u ħin kollu tiġi f'moħħi int. Immur noħroġ ma' sħabi, immur il-bar u toħroġ u ħaj kollu jagħtihulek għax ma nieqaf naħseb fuqek. Il-mulej talab irrilisja l-kelma u l-kelma ħadmet għalih. Halleluja. Gloria lil-mulej. Ismawni għawa. Aħna bħala poplu talla nejxu l-Vanġelu, naħsbu l-Vanġelu u nitkellmu u nistqarru l-Vanġelu. Mhux ġast niġu l-Knisja jew ix-xirka jew il-fellowship u hemmhekk insiru Kristjani u mbagħad il-kumplament ta' ħajjitna hija bħad-dinja u bħal-ġungla. Isimgħuni aħwa, ħafna minnkom hawnhekk intom itallimtu titkellmu f'idi. Taġixxu f'idi, meta tmorru d-dar taġixxu biża'. Titkellmu diżastru. Titkellmu qishom l-aħħar żmien tad-dinja. Kemm hawn minn kien meta tkun waħdek fix-xawer, jew meta tkun mal-familja fil-kċina, kif titkellem? U għaliex importanti kif nitkellem? Għax mill-abbondanza tal-qalb jitkellem il-fom. Hawnhekk inti tgħid il-formula, imma Kristu mhux formula, Kristu ħajja. It-talb huwa ħajja. Jiena orrajt qedtilkom għandna bżonn nitolbu, Alla għalinna kelma ċara mis-sema, hemm bżonn il-Knisja titlob. Imma mhux dik is-sija fil-ġimgħa. Kontinwament. F'komunjoni kontinwu. U f'dan iż-żmien ħanejdilkom iktar minn qatt qabel jitolbu ħafna fil-lingwi, fil-ispirtu, tolbu fil-ispirtu, ħafna. Amen. U ejjew għat-talb u s-sekkalajt f'Jannar minn 8 ta' Jannar sal-aħħar ta' Jannar għandna 21 ġurnata sawm u talb. U ejjew hawnhekk għat-talb. Fis-sem Ġesu Kristu ta' Nazaret, għax dak jgħid il-mulej u ma jimportanix jgħid ħadd ieħor, għax jgħid il-mulej ikun fuq kollox. In Jesus' mighty name. Għaw erba' ftit qed iċċabxu għaliex erba' biss minnkom qed iċċabxu. Issa ċabċbu oħra tal-li kelli ngħidilkom. Aħna nistalmu lej? Jew le? Inti mara talla jew le? Inti raġel talla jew le? Jew qed tiġi jew għax kaċċitek il-mara mid-dar? Jew għax għalaq il-bar? U m'għandekx tagħmel u ġejt tad-disija. Alleluja. Qabbilniex ma' ħadd. Qabbilna ma' Kristu. Dak huwa l-istandard tagħna, dak huwa l-liġi tagħna u minnu nieħdu direzzjoni tiegħu. Amen. Halleluja. Morru fi Ktieb tar-Romani. Kapitlu 10. Mela. Morru Romani 10. Ejdil dak taħdejk u il-dik taħdejk. Ejdlu inta tisma' sew. Ejdlu ftaħ wednejk. Għax din għalik. Ejdil għal dik taħdejk. Iftaħ wednejk għax din għalik. Halleluja. Għaw xaħat għadu kif minn li kolla dik il-widna kienet truxa. Għada kien fetitlek, għax għajja taħdejk ġofija. Mela, vers 8, morwem. Vers 8, għabad il-bibja ħatara din, Romani 8. Isimawni, ħanfakkarkom, għal dawk xur minnkom tafu, għal dawk minnkom, ħafna minnkom ma tafuix. Kif int is-salva? Kif int kun taf li inċert li insalvat?
كيف تدخل في السلطنة الله؟ كيف؟ البيبليا تايدلك معه اسمعوا إما شيتايت الاسكتورة كل خطيت إما شيتايت الاسكتورة مش جايت البابا مش جايت الباستر مش جايت الأوفر إيفانجيليست البروفيتا شتايت الاسكتورة كل خطيت شتايت الاسكتورة مالا كل ما تلكم سسا هو كله في الاسكتورة أي الباستر الهبك أي دولية أنك ما تخبرني شيء ده جرده إما لا بيبش تحسبين براسي تذكر يدك أيمان مش هنخفند روحي أشكر ريت أعلك ريت اللي تخبني بالفورس أشمر اللي مفنيك تبودني تخبني بالفورس esatto تخبني بلا كونديشني بلا كونديشن سوا إما تفدان ليه تفدى بس الكلمة المانيا تتكلموا فوق فايتلا سكة تتكلموا فوق بيتزا حاجة أخرى إما خافين يتكلموا فوق فايتلا شتيت الكلمة سيخ بشتيت الكلمة هذه ما نعرف جيك شخص بين شو برضه شخص بين نهبوا كم ما لا داك ليت على ميكي ماوس سكت في السر علي إما شتيت الكلمة أيد الدك تحتك شتيت الكلمة هاللويا الكلمة إذا هديك أنا أعرف بالبيحوى الكلمة إذا في قلبك الكلمة إذا في فمك كل خطية إذا الكلمة إذا في قلبي بالزيت بالزيت لا يوم كلا نيدو الكلمة إذا فمي بالزيت فمي لا تسا تكون فمك عشان تتعلم تعمل باباجاليزمو سواء ما لبيش انت تنبدل وبيش يقولك السلفاسيوني الاول ما تكون الكلمه في قلبك تتمنها ومن بعد وانس لفيرا تمنها ما تبقاش في قلبك بس وما تبدا تخرج من فمك وما تبدا تتكلم اسمعوا مخك معه خلينا نتكلم خلينا نسترتش لكم ده شيء يكي نتكلم الكلمه الله من فمي ما من فمي يتكلم الله والكلمة الله تخرج من فمي هي بوتنت داس كمية تخرج من فم الله حنا جاي لكم دي يك من فمك تخرج الكلمة الله كل خطية هيدا ورايا يك من فمي تخرج الكلمة الله ملا من فمي يكون أتي يتكلم الله ويك من فمي يتكلم الله الكلمة تيو من فمي وفمه الاستاذ عشان الكلمة تعالى آمين هللويا لكيكو جسو اسمعوني لكيكو جسو يعطاو فيزيكاً في جسم مستر جسو يعطاو ما لكو جسو يعطاو في جسم ويقولك بنتي ابني يينا مت عليك الصلاة فوق الصليب عليك ونجريت فوقي المرض كله تياك والذنوب كله تياك كما منكم تدوا بداخ ملا مباتي عبزال الخمار عزيز هوتي جسو ميت عليك وصلب عليك وجسو جار فوق الصليب المرض كله تياك والذنوبيت كله تياك ايش ديفرنسا بين الديلي احنا الاستاذ ريزولتات الاستاذ ريزولتات That's it, الاستاذ عليك متى يتكلم عديت الله ويا تتكلم الكلمة الله هسه مش كتير ذاك الأداية تتكلم بس يتكلم الله آمين هللويا إما أنت برزم بجاخات ده الجمعة أكلمة كيف ما تبزا من خات التلاتة تلا نبزا من الله البنيدم اللي يبزا من الله ما يبزا منها والبنيدم اللي يبزا من البنيدم ما يبزاش من الله والبيبيا تايلك البنيدم اللي يبزا
mill-bniedem huwa misħut u jaqa' f'ħofra u nażba. Halleluja. Il-kelma qiegħda f'ħdejk, f'ommok u f'qalbek. Jiġifieri il-kelma tal-fidi li aħna nxandru, River of Love, ix-xandar l-istess kelma li xandar Ġesu, li xandar Ġoswe, li xandar Mose, li xandar David, li xandar Pawlu l-Apostlu. Tiġi mxandar River of Love. Il-kelma tal-fidi. F'qalbek u f'ommok. F'qalbek u f'ommok. Amen. Hallelujah. U min għandu problema, go and study your blessed Bible. Iġifieri il-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Għax jekk inti tisqarb f'ommok. X'qal jekk tisqarb f'ommok li Ġesu għal-mulej u temmem b'qalbek li Alla qajmu mill-mwiet, inti xiġrilek is-salva. Mela kif tidħol fis-saltna tal-Alla jien? Kif tidħol fis-saltna tal-Alla? Għaw xi ħadd irid jidħol fis-saltna tal-Alla lejla, jixtieq ikun parti mis-saltna tal-Alla jidejk. Qed jgħidlek taf kif? Letteralment f'ħakka tajn. Temmem f'qalbek u tisqar minn f'ommok. Temmem b'qalbek li Ġesu Alla qajmu mill-mwiet u temmem u tisqar minn f'ommok li Ġesu Kristu huwa il-mulej. U l-Bibja tgħidlek inti is-salva. Daqshekk hija potenti il-kelma tal-fidi, temmina u tisqarra. Temmina u tisqarra. Amen. U għalhekk il-Bibja tgħidlek li għalhekk Ġesu jgħidlek li inti kollok dak li inti temmen u tajt. Temmen u tajt. Imma qgħod attent għax taħdem bil-oppost ukoll. Mark 11. Rajna żewġ stejjer. 2 poplu tal-Alla. 10 emnu u qalu. U ħadu dak li emnu u qalu. Mewt, saħta, mietu qabel iż-żmien, ma rawx il-weda tal-Alla. 2 emnu u qalu. Emnu u qalu dak li Alla wedhom. U raw dak li emnu u qalu li Alla wedhom. U jina u inti, iżma minn moħkom għawahwa, għaxlin fija tant virux ma tatalin u revelazzjoni. Jina u inti, Alla tana fidejna ċwivet fi Kristu Ġesu. Bħal Ġesu Kristu, aħna nitkellmu il-kelma tal-Alla. Ftakar li għal Kristu nifsu huwa l-kelma tal-Alla. Ġesu ma kien jgħid xejn ħlief il-kelma tal-Alla u jina u inti ridu nimitaw lilu. Inta taqbad xi ħaġa? Inta taqbad xi ħaġa? Inti msejjaħ biex timeta l-Ġesu. Li kieku Ġesu jgħix miegħek id-dar. Kif jitkellem? Il-sin u l-għaxk? Mbagħad kif tiġu l-fellowship tirranġawh? Jew kieku minn filosofija jekk kienx qed isajjar, jekk hux qed jimxi qed jiknes jew jaħsella. Jekk hux qed jara televiżjoni, jekk hux qed jara programm nadif magħkom, kieku kif jitkellem. U kull ma jgħid titqgħod attent għax ħasseħ. Taqbad b'rivelazzjoni ta. Kull ma Ġesu jgħid iseħħ. U kull ma intejt minn kliem Ġesu iseħħ. Amen naħwa. Kulħadd iqum bil-wifqa. Battu xi ħaġa lejn l-aħwa. Kulħadd ipoġġi qal idek fuq qalbek. Poġġi idek fuq qalbek. U iftaħ f'ommok kbir, tibżawx mawx dubbin, mhux ħajtħollok dubbin. Avvolja ħafna minnkom tiġab il-mask anyway. Kulħadd jgħid dak li ħanejt jien warajja. Jiena ħanejt dak li Alla qal. U intom ħadd irrepetu warajja dak li Alla jgħid. Biex intom f'ħajtkom taraw dak li Alla wiegħed. Ready? Dak li ħanejt ejdu minn qalbek. Jekk inti x'għadek minn tissalvat, b'din it-talba ħatkun salvat. Jekk inti għadek qatt ma tlabt il-mulej maħfra, b'din it-talba dunubitek kollha iż-żgħar, il-medium, il-kbar u l-extra large kollha ħajtilqu. Okay, kollha. Ħalelija, jekk hemm mart
f'ġismek, b'din it-talba il-mart ħajibda jinxef, imut u jiskarparixxi minn ġismek. Amen. Jekk hemm saħta jew magħmul li ġiet kontra ħajtek, b'din it-talba ħatibqa dik is-saħta tieqaf issa stess u tiġi iffriżata kontra ħajtek u ma tistax taħdem iktar. Kulħadd ipoġġi jdejh fuq qalbek. U jgħid darba warajja, jekk inti jgħid fuq YouTube u Facebook jew televiżjoni jgħid it-talba warajja wkoll. Tittejda ma temmina, da kollu ġej mill-kelma tal-Alla li ħanejt issa. Misa qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Il-kelma tiegħek hija ħajja. Il-kelma tiegħek hija spiritu. Il-kelma tiegħek hija salvazzjoni, hija maħfra, hija fejqan. Missi qaddis nitlob issa stess fissem Ġesu imlini bl-Ispiritu Santu bil-kelma tiegħek u aħsilni bid-dem qaddis tiegħek issa stess. Min fommi niddikjara u f'qalbi jien nemmen li Ġesu huwa tassew liben tal-ħaj. Ġesu metalija fuq is-salib. U li permezz tiegħek mulej, permezz tal-qawmin tiegħek jien salvat. Għax nemmen b'qalbi kollha li Alla qajmek minn l-imwiet. Bil-qawwa tiegħek int qomt minn bejn l-imwiet. Bil-qawwa tal-Ispiritu Santu qomt minn bejn l-imwiet. U l-istess Spiritu li qajjem il-Ġesu Kristu minn bejn l-imwiet jammar fija issa stess. Għaw xogħod minnkom inħalqhom magħluq għax għedtilkom, xorta bħalkom għajtu, ma importax. Mela mulej nitolbok għafħilhom widnew ma xanna t-torox. Fisem Ġesu Kristu. Mela, komplijajt, fisem Ġesu Kristu, illum mulej nitolbok poġġi sarima fuq il-sini u biex jien ma ngħid xejn li jmur kontra il-kelma qaddisa tiegħek. Min fommi, min il-sini, joħroġ biss ilma ħelu u mhux ilma mielaħ. Ilma ta' ħajja u mhux ilma qiegħed. Min fommi, millum il-qudiem, joħroġ biss kliem ta' ħajja, fejqan, salvazzjoni, saltna, glorja u nur. Qalbi u fommi nigglorifika lil Sidi Ġesu Kristu. Mulej nirringrazzjak li da kollu li inti għandek għalija tiġa lestejtuli biex jiena nidħol fih u nesperjenzaħ f'ħajti. Għalhekk illum nemmen u nirċievi li jiena salvat. Dnubieti kollha kemm huma maħfura u inti ma semmilix wieħed minnhom għax tinsihom kollha. Jien illum maħfur, maħsul bid-dem ta' Kristu u konsagrat bl-Ispiritu Santu u l-kelma. Mulej qaddis ma nittollerax fija lanqas liġken biża. Għax int ma tajtni spiritu ta' biża, imma tajtni spiritu ta' fidi li b'qalbi nemmen u minn fommi nitkellem. U tajtni spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' disċiplina. Grazzi mulej li millum il-qudiminti ta' ammar fija. U dak li ammar fija huwa ħafna ikbar minn dak li hemm fid-dinja. Jien għandi moħħ u ħsibijiet Kristu. Kull forma ta' biża, intimidezza u mart titkisser minn fuq ħajti. Għax dan mhuwiex parti mill-porzjon u l-wirt ta' Kristu għalija. Kull saħta jew magħmul, kull kelma negattiva li ġiet mistqarra kontra tiegħi inġarrafa, inkissira bil-qawwa ta' Ġesu Kristu issa stess. Mulej qaddis widnejja huma inklinati għal kelma qaddisa tiegħek, il-kelma tal-ħajja, il-kelma tal-fejqan, il-kelma mirakoluża u l-kelma ta' trasformazzjoni. Illum skont il-kelma tiegħek nemmen il-kelma qed taħdem fija biex tiġġenera fejqan. Il-kelma talla fija tiġġenera saħħa. Il-kelma talla fija tiġġenera ħajja. Jien meħlus mill-liġi tad-dnub u tal-mewt.
Għax l-Spiritu u l-liġi tal-Spiritu tal-ħajja fi Kristu Ġesu ħelsitni mill-liġi tal-mart, tad-dnub u tal-mewt. U l-kelma ħelsitni mela jien ħieles. Jien għandi moħ Kristu, għandi ħsibijiet Kristu. Ġismi huwa tempju tal-Ispiritu Santu għax Kristu jammar fija. Jien għandi wirt glorjus. U l-lum jiena nemnu. Illum jiena nidħol u nieħu sem f'dan il-wirt glorjus. Ma nħares lejn il-ġganti ta' din id-dinja. Ma nħares xtajt id-dinja. Inħares biss lejk mulej, għax inti l-commander and chief tiegħi. Inti ċif il-kbir fuq ħajti mulej. U dak li tajt int biss joħroġ minn fommi mulej qaddis. U meta l-kelma tiegħek toħroġ minn fommi, twettaq l-istess riżultati daqs li kieku ħarġet minn fommok għax hekk fi Kristu Ġesu. Nati glorja lilek Missier. Nati glorja lilek mulej Ġesu. U nirringrazzjak Spiritu Santu. Ix-xitan huwa taħt saqajja. Jien għandi qawwa, seta u awtorità fuq ix-xjaten kollha, fuq il-qawwiet tal-glamijiet kollha. Għax Ġesu qalli, ara jien tajtek qawwa, seta u dominju biex tirfes is-sriep, l-skorpjuni u l-qawwa kollha tal-għadu u bl-ebda mod mal-għadu jista' jmissni. Norbot u nkisser kull spiritu ta' mart, kull spiritu ta' Covid, kull spiritu ta' Omicron, inkissira minn fuq ħajti, dan mhuwiex il-porzjon tiegħi, il-porzjon tiegħi huwa ħajja, saħħa u fejqan u barkiet. Nagħti glorja lilek Missier li din il-kelma qed tagħmar fija, il-kelma qed taħdem fija u dak kollu li mhux ġej minnek jinqala mill-eruq issa stess f'isem Ġesu ta' Nazaret. Nagħti glorja u tifħir. Halleluja! Amen! Halleluja! Issa, dik it-talba, ma tiqafxaw, dik it-talba hija l-bidu. Ħafna minnkom ħatmorru d-dar u ġismek il-mart telaq. Ħatmorru d-dar u l-biża sparixxa u ġieħ telaq. Ħatmorru d-dar u ħatejnu lilkom infuskom billi ma tarawx ħmiġ ta' propaganda liberali militanti perverza immanipolata iktar. U ħafna minnkom ħatibdew taraw iktar lili. Għal-ġit tiegħek stess. Jekk ma tiffansjanix, għamel li żgħar fuq it-television. Halleluja, minix ħaniħu għalija wara kollox mhux ħanarag. Sewwa? Mhux ħaniħu għalija imma importanti li inti timla lilek nifsek bil-kelma tal-fidi minn filgħodu sa filgħaxija. U xi ħadd jgħidlek imminti differenti. Ejlu grazzi mulej, il-kelma tiegħek qed taħdem fija. Glorja lilek Missier Qaddis. Halleluja! Amen. Glorja l mulej. Eżu zaħwa ta' YouTube u Facebook, nispera li ħafna minnkom battuha. Blajna Talla, is-sena li ġejja, 50 jiem oħra, ħankomplu nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. Amen. Alla għandu wirt għalik. Titilfux. Isma' sew dak kliem. Il-mulej tkellem illum, għati glorja lilu biss u l-ħadd iktar. Narawkom il-messaġġ li jmiss ikkalajt ħana ntaqgħu hawnhekk fil-għodu l-ħadd li ġej u nawgurawkom sa dakinhar Happy Christmas. Il-miliet it-tajjeb. Alla sar bniedem u ammor fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li ġejja minn Alla l-Missier, mimli tjubija, mimli grazzja u mimli ħniena u maħabba. Dan għamlu kollu għalik. Millum il-qudiem ibdejja River of Love. Ħfej tikber. U ħadd gawdi l-wirt li Alla għandu għalik. Narawkom, God bless you. Ciao ciao.